Kien jgħin u jkellem lil kulħadd. Hekk iddeskriva Moa News lil Mario Vella, jew kif ħafna jafuh bħala l-Biesel. Robert Tabone żebbuġi bħal Vella li kien ilu jafu ħafna u kienu kollegi fuq il-post tax-xogħol fil-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. It-tlieta filgħodu, Mario Vella ta' 57 sena tilef ħajtu traġikament waqt li kienet jaħdem taħt il-mini ta' Ħarkirkop. Vella tilef ħajtu għal ħabta tal-4:30 ta' filgħodu meta kien qed jagħmel xogħol ta' tindif f'din il-mina. Għal xi raġuni waqt li kien fuq il-ħajab ingħadda fis-saqaf, Vella spiċċa maqbud bejn is-saqaf tal-konkos tal-mina u l-istess ħajab. Fuq il-post immedjatament mart mediku mill-isptar Mater Dei, iżda sfortunatament Vella tilef ħajtu fuq il-post. B'dan il-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assana Dinlija li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-eks kollega ta' Mario għal Moa News kif il-vittma kien raġel komuni u sempliċi. Bħala persuna ħajjejnek jibhom xi li tqabdu igerger naqra ma jagħmilha. Il-tip ta' karattru Malti u x-xemx illum imma li ħatajdlu ħajjagħmel. Minn dejjem hekk ix meta konna żgħar. Tabone Almana kif kull filgħodu kont issib lil Mario l-ewwel wieħed fuq il-post tax-xogħol filwaqt li fil-għaxija jintefa' l-pjazza tar-Raħal jgħid kelma fuq il-muturi li tant kien iħobb. Bniedem tal-pjazza ngħidulu aħna. Dak kien ġuvni fl-għaxijiet dejjem jintaqa' mal-ħbieb il-pjazza qed tifhem u intħuli ba' kulħadd. Ma kienx hemm persuna li tgħid isma' da mhux ħajkellmu jew miġġieled miegħu. One News tkellem ukoll mas-sindku ta' Ħażebbuġ Malcolm Paul Gallia li Almana kif it-tlieta filgħodu iż-żebbuċin qamu b'xokk. Dan hekk kif din il-komunità kienet it-tieni familja tiegħu. Ġewwa Raħal kulħadd jafu. Mario kien ġuvni, allura l-komunità tal-pjazza u l-komunità tan-nies tar-Raħal kienu l-familja tiegħu, kienu kważi t-tieni familja tiegħu tista' tgħid. Allura aħna ġewwa Ħażebbuġ huwa magħruf ma' kulħadd. Fuq il-medja soċjali bosta persuni selmu l-memorja tagħhom lil Biesel, fosthom l-eks sindku ta' din il-lokalità Sara Ġussaliba li rringrazzjatu tax-xogħol li għamel fil-komunità Żebbuġija. Intant is-sindku ta' Ħażebbuġ Almana kif l-aħħar xogħol tiegħu mal-Kunsill kien illi ħawwel siġra f'Ġnien f'din il-lokalità fejn bħala Kunsill se jkun qed ipoġġi ismu sabiex bekk il-memorja tiegħu tibqa' f'dan ir-raħal li tant kien jaħdem għalih. L-aħħar biċċa xogħol li għamel ġewwa l-Kunsill ta' Ħażebbuġ kien li ħawwel siġra. Ħawwel siġra tal-ġakaranda ġewwa l-bandli tal-Grazzja ngħidulu aħna. U fil-fatt irid intellaħħa Kunsill li diġà suġġerejtilhom u jidher li ħajkollna qbil li ħalli nagħmlu memorja tiegħu. Is-siġra ħalli la ma baqax magħna ma jibqa' magħna fl-ispirtu s-siġra tibqa' tgħix hemmhekk għalih.